Illum il-missiden tagħna ħadħli fl-avukat Emi Bezzina. Illi gustajtu l-mod kif kien qed jilaq krossa u jdaħħal Il-sinu il-sinu u ħarġu imma mbagħad waqt li jkun bil-sinu barra beda jferfer il-sinu fid-direzzjoni tiegħi. U l-biskuttini fħal il-ħmiġ. Biex toqgħod attent, Għax inti għandek preżenti llum divinità illi tnissel bejn ir-relazzjoni ta' Venere u Apollo meta d-dinja kienet għaddejja f'taħwit kbir u propju ma stajtx tistidinni. F'mument aħjar imħabba li d-dinja vera reġa' għaddejja minn taħwit kbir. Għandna marda f'dan il-pajjiż, jiena ili involut anka fix-xena politika issa għal ħafna snin. U nfakrek ukoll li ftit il-bot minn fejn kien jgħixdu Mikil Xerri jgħixu ukoll Emi Bezzina, ġifieri biex taħsbu għal. U issa qed tagħmlu. Jiena għandi sitt tfal. Sitt tfal, okej. Jista' jkun hemm xi seba' ma dak naraw iktar tard. Jista' jkun jitfaċċa l qudiem. U titkellem ħafna. Għax bruxma ta' duħan Daħna. u toħroġ minn hemm stordut, tirremetti, tinten bir-riħat ta' sigaret. Ma ngħidx fuq dak li qed li jista' ma jkunx hemm mumenti fejn it-temperament tiegħi wassalni biex inkun estrem. Kemm taħseb li hawn piżelli Malta? Dispeċini ngħid ħafna. Għaliex għażilt il-piżella u mhux xi ħadd oħra? Għax pereżempju soppa tal-piżelli nħobba. anka Il-piżelli pastis tal-piżelli nieklu. anka Għaliex il-piżella assoċjajta negattiva? Meta inti tisfrutta b'mod li ġiba fix-xejn, allura fin-nuqqas ta' fil-li għandek biex ma ngħidlekx kelma oħra, dak ikun tajlu piżella. Il-Knisja Maltija għalija hija ejjun ta' diżappunt kbir, ma ngħidlekx uħud mis-saċerdoti li hemm, għax mhux sew tiġġeneralizza. U min tof kien jaf biha u ġieli ddiskutejta miegħu, Malta pereżempju biex inti tkun miżewweġ, rid bil-fors il-barka tal-Knisja Kattolika. Mela, jekk tiġi persuna quddiem. Kemm qatt narak sabiħ. Iwa turi kellem. Għax għadu ġej minn barra. Mela, Ħaditu x-xemx. li huwa dak il-każ Imma ma ngħidlekx ir-reazzjoni li jkun hemm telefonati u ħajjiġu jnaħħulek l-imsaren u ħajjiġu jaqtawlek hemm il għaliex inti qed tajt affarijiet muqżiża ħanamluha ċara. Mela, aħna qatt medna illi l-omosessualità xi ħaġa illi inti għandek tabborriha. Irridu niddiskutu pereżempju it-terapija tal-konverżjoni għal dawk li huma gays imma forsi iħossu li għandhom jerġgħu jirritornaw ejja ngħidu għal dik li tiġi infissra mhux neċessarjament tiegħek in-normalità. Dina ma tistax tagħmilha. U dik hija xi ħaġa li jien irrabjat kontra l-Parlament. Malta hija meqjusa bħala gay island, gay friendly, ħana jgħidu hekk. Jiena l-mod kif qed ħares lejja George kont se nsaqsik. il-liġi fiha nifisha hija sarima fuq il-libertà tal-espressjoni. Illi anki b'mod divin, bil-barka talla, jinżel miraklu u minn gay ġibek straight. Dakka vera li dak li qed tgħid, però dak mhux l-iskop Dak tal-liġi. il-gvern kien qed jgħid u għandu raġun. L-iskop- Roberta Bela f'dal-każ. L-iskop tal-liġi imma huwa illi inti jekk qed tagħmel diskussjoni u huwa U l-linja. diskussjoni iva, għandek raġun. Hija l-linja perikoluża, dak il-vizzju huwa parti mill-kultura jew mal-kultura tagħna li twassalni għal tweġiba waħda mid-domandi li għamilt li dawk ikunu l-piżetti. Kif jibdilek li ngħidel. Ħanħares lej George. Anka l-missierna. Sik fatur lakrimans. Dik tfisser sentenza sieħa. Qed inħares lej wiċċek u fid-dieqa ta' wiċċek qed nara d-dieqa li għandek f'ruħek. U qed nara d-dmuħ nieżel ma' wiċċek. Anki l-missierna. Mela, Il-missierna ta' zabiħa bil-Latin. Kont taf li Emi Bezzina ġil ir-reċta wkoll. Issa l-Vereġina. Jiena kelli anka stedina biex nitla' Hollywood. Kien bis-serjetà. Mela, dina waqt li kont sana Luigi għamilt il-King and I, kont ir-re ta' Sajem, għamilt il-Sound of Music, Captain Georg von Trapp, u fis-satejta wara nofsinhar il-ħadd imqaddes
fetaħlu volume, full speed, kanzunet indjani, rix fil-gallerija, tlux fejn, this is Malta. Batalaqlu. Tanti għal-qalbi illi ħajkonna nistidnu s-sidmu, Musek, mela. għaxirrit nisfoga dak li għandin saqsieħ. Isma' Alfred, bħala jiena- sindku tal-Bertini minuta. Xtiqnala billi, apparti li nirringrazzjawkom, nieħu l-opportunità li intkom il-barka divina tiegħi stant Grazzi. li jiena ġej minn relazzjoni ta' bej Apollo u Venere. Kunu mberkin.